F'Malta hawn 20,000 siġra tat-tin irreġistrati mad-Direttorat tal-Ħarsien tal-Pjanti. Dan ġie żvelat waqt seminar organizzat għas-sidin tat-tin, illi tratta l-ħanfusa tat-tin li kienet qed tikkawża erda f'din l-ispeċi indiġena li mill-eqdem traċċi tagħha jidher li din ilha stabbilita f'pajjiżna tul dawn l-aħħar 5,000 sena. Il-ħsara li kienet qed tikkawża l-ħanfusa tat-tin ġiet identifikata fl-2011 minn rapport li d-Direttorat kienet jirċievi minn is-sidin ta' dawn il-pjanti li rrappurtaw dwar il-mewt tas-siġar tat-tin. Kien f'dan il-punt li d-Direttorat ħass il-ħtieġa li jagħmel riċerka dwar dan li kienet jiġri permezz ta' studju dettaljat li inkluda stħarriġ li sar flimkien mal-Università ta' Malta sabiex bekk ikun hawn aktar għarfien dwar il-mart li kienet jaħkem lil dawn is-siġar, it-tixrid tiegħu kif ukoll il-kura għal din l-ispeċi indiġena sabiex bekk il-bdiewa jkunu jistgħu jissalvagwardjawha. Ma' News, Xarlo Camilleri li huwa d-Direttur tal-Ħarsien tal-Pjanti indika s-sintomi komuni. Mela, sintomu li jideru li l-tnixxif tal-skuk, però dan l-insett partikolari da jattakka il-bażi tat-zokk prinċipali u tinnota wkoll toqob minn fejn joħroġ dan l-insett u ċana irqiqa madwar il-bażi tat-zokk. Dik hija indikazzjoni li dan l-insett qiegħed preżenti. Is-Sur Camilleri kompla jispjega li sabiex jipprevjenu milli dawn is-siġar jerġgħu jisfgħu fil-mira tal-ħanfusa tat-tin. Id-Direttorat ħareġ ktejjeb li ser iservi ta' linji gwida għal kull min irabbi din is-siġra tal-frott. Fil-ktejjeb li qassamna wkoll hemm metodi ta' trappoli sempliċi li wieħed jista' jagħmel biex ikun jista' jaqbad dawn l-insett u għalhekk tista' tinduna kmieni qabel ma tkun tard wisq il-preżenza tiegħu tkun tista' tieħu azzjoni minn qabel. Kull min jara dawn it-tip ta' sintomi, wieħed jista' jikkuntattja lid-Direttorat permezz tat-telefon jew l-użu tal-internet, saħansitra anke l-app bl-isem ta' Flora u Fawna, fejn l-ispetturi jkunu jistgħu jagħmlu l-verifiki tagħhom mingħajr ebda forma taħlas. Sabiex din l-ispeċi indiġena tibqa' ħajja, is-Segretarju Parlamentari għall-Bdiewa Clint Camilleri ħabbar li ser jitqasmu b'xejn 3,000 siġra tat-tin li qed jitkabru fiċ-Ċentru tal-Bioteknoloġija tal-Pjanti lil dawk kollha reġistrati li jkabru din is-siġra u li kienu jew qed jiġu milquta minn din il-ħanfusa errieda.